Triq Alfred Kakija Zammit iż-Żejtun u Vjal ix-Xarolla Żurrieq huma żewġ toroq li minn barra li ilhom madwar sena u nofs biex jitlestgħu huma wkoll ta' periklu għar-residenti. Dalgħodu żar dawn it-toroq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija biex jara s-sitwazzjoni li ilhom jitkellmu dwarha ir-residenti tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar anke triq l-Ardsnel f'Marsaxlokk. F'din it-triq il-kwistjoni mhix dwar id-dewmien tax-xogħol li beda xahrejn ilu, imma dwar il-periklu. Aktar u aktar, hekk kif it-triq viċin l-iskola primarja ta' Marsaxlokk. Waqt li l-kap tal-Partit Nazzjonalista żar triq Alfred Kakija Zammit iż-Żejtun u kien akkumpanjat mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista Amanda Bela. Miegħu jitkellmet dwar l-ilmenti kontinwi tar-residenti li qed jagħmlu magħhom il-Kunsilliera. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega kif din is-sitwazzjoni hija inaċċettabbli anke għal ħwienet ta' din it-triq. Meta kien iż-Żejtun, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija iltaqa' ma' anzjana li spjegatlu kif ta' żmien ilu waqgħet fit-triq u spiċċat biex għamlet 30 punt. Kieku l-affarijiet isiru sewwa, kieku l-gvern vera għandu pjan, kieku irrid li nemnuh illi fis-7 snin li ġejjin ħanamlu dawn il-miljuni fit-toroq, allura żgur dal-eżempju li għandna hawn illum huwa xhieda ta' kemm il-gvern qed jitħaq bina, ta' kemm il-gvern mhux qed jgħid is-sewwa, ta' kemm il-gvern mhux kapaċi imqar triq waħda għar-residenti u għall-ħwienet kapaċi jagħmilha fi żmien stipulat mingħajr mhux biss inkonvenjent għax hekk qed tagħmel triq ħajkun hemm inkonvenjent, imma l-inqas mingħajr periklu. L-appell tagħna hu li n-nies għandhom iċemplulna, in-nies għandhom jiġu għand il-partit, in-nies għandhom jagħmlu kuntatt magħna u kull fejn ħajdulna, kull fejn ħajtulna, aħna ħammorru, ħanitkellmu, ħaniġbdu l-attenzjoni, ħalli verament ikunu qrib in-nies. Fi Vjal ix-Xarolla iż-Żurrieq, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Kunsillier tal-Partit Nazzjonalista Dino Bonnici. Ix-xogħol fi Vjal ix-Xarolla ilu sejjer madwar sena u nofs. Bid-dawl artifiċjali għadu qed jixel matul il-lejl minkejja li x-xogħol jidher li hu wieqaf anke matul il-ġurnata. Anke hawn il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar il-karba tar-residenti. Il-gvern qed jitħaq bina. Il-gvern medi jara kif jagħmel biex jagħti kuntratti kbar bħal tal-Vitals fejn hemm lieħ moħħbi fejn qed jisraq lill-poplu Malti wawċi kollu. Umbat ix-xogħlijiet veri, il-kuntratti veri li jistgħu jsiru biex itejbulna ħajjitna, il-kuntratti veri anke sempliċi toroq li jistgħu jsiru ma jsirux. Fi triq l-Ardsnel f'Marsaxlokk, Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Kunsilliera Janice Katkuti. Saħansitra kellna anke in-nies tal-lokal hawnhekk igergru jgħidu jiktbu lill-Kunsill, il-Kunsill innifsu li tkellem f'isem ir-residenti u sewwa għamel imma allura dawn il-proġetti li qed nagħmlu m'għandniex l-abilta illi jekk irridu it-toroq tagħna nirranġawhom nagħmluhom b'mod ippjanat il-minimu illi nistgħu naċċertaw li ma jkunx hemm periklu, illi ma jweġġewx in-nies, ma jweġġewx it-tfal, ma jweġġewx l-anzjani, għal darb'oħra qed naraw illi l-gvern tas-surplus, il-gvern tas-700 miljun, il-gvern illi fejn irid isibhom il-flus, il-gvern illi fejn irid isib is-soluzzjonijiet għalih jew għal tiegħu għar-residenti ma jsibhom qatt. Din it-triq f'Marsaxlokk kienet l-unika triq li minna wieħed seta' joħroġ bil-vettura mill-lokalità. Għalhekk kellhom isiru l-arranġamenti meħtieġa biex il-vetturi jgħaddu minn toroq oħra. Infatti bħalissa f'xatt is-sajjieda il-vetturi qed jitħallew jgħaddu kontra xulxin u dan qed qajjem kaos fil-lokalità.